Għas-6 sena konsekuttiva l-Ministeru għal-Għawdex nida l-programm tal-Miliet F'Għawdex illi jinkludi aktar minn 100 attività u attrazzjoni mifruxa madwar Għawdex. L-attivitajiet li se jittellaw bejn l-aħħar Sibt ta' Novembru u l-ewwel Ħadd ta' Jannar jinkludu bosta għaqdiet volontarji madwar Għawdex kollu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana qalet illi l-programm ta' din is-sena huwa aktar ambizzjuż mis-snin ta' qabel u għandu jolqot il-gosti ta' kulħadd. Din is-sena però konna iktar ambizzjużi għaliex qed nippreżentaw programm vast ħafna mifrux madwar Għawdex kollu biex ikun il-vetrina ta' Għawdex għal żmien il-miliet. Il-programm Miliet F'Għawdex se jinkludi attivitajiet tradizzjonali iżda wkoll attrazzjonijiet ġodda li se jkunu mejjuna mill-Ministeru għal-Għawdex. Il-Ministru Caruana qalet illi fih dan il-Ministeru hemm sezzjoni apposta biex jaħdem li jfassal il-programm bis-sem ta' bosta għaqdiet inkluż mis-settur privat. Qalet li l-programm huwa msawwar fuq it-tradizzjonijiet u l-valuri veri u awtentiċi tal-miliet li kompli jibni fuq il-mod li jiġi ċelebrat il-Miliet F'Għawdex fejn il-familji jgħozzu it-tradizzjonijiet. Il-Ministru Caruana qalet li dan il-programm qed jagħti valur lil dak kollu li huwa tipikament Għawċi fejn jippromuovu l-prodotti tipiċi lokali u t-talent kulturali li toffri il-Gżira ta' Tlet Għoljiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.